Il-Ħadd it-tajjeb. Illum 30 ta' Mejju, solennità ta' Trinità Quddiesa. 3 persuni f'Alla wieħed, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nilqakom għal din il-Quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna mill-Kappella tal-Madonna tal-Mirakli f'Ħal Lija. Jikkonċelebra il-Kappillan tal-Parroċċja ta' Ħal Lija Dunġo Ċilja. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-Ħadd minn fuq il-website bkids.mt. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Illum qegħdin nagħmlu s-solennità ta' Trinità Quddiesa. Alla li huwa mħabba, Ġesu għarrafunna bħala il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla, mo speċjali aħna l-Maltin ta' kemm il-darba offendejna l-isem Quddies ta' Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Imberkuk, nadurawk, natuk ġih, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Quddies, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu. Ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla Missier intibat fid-dinja l-kelma tal-verità u l-Ispirtu tal-Qudusija u rejtna l-misteru tiegħek tal-għaġeb. Għatina li nistqarru l-fidi vera billi nemmnu fit-Trinità Quddiesa u naduraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: Staqsi l-żminijiet tal-imoddi,
iż-żminijiet ta' qabel, sa minn mindu Alla ħalaq il-bniedem fuq l-art. Fittex minn tarf għall-ieħor tas-sema u wara kienx hemm ġrajja hekk kbira bħal din, jew qatt instemet oħra bħalha. Qatt kien hemm poplu li s-sema leħen Alla jitkellem minn ġon nar bħalma smajt int u baqa' ħaj. Jew qatt xi Alla fittex li jażel għalih poplu minn fost poplu ieħor b'tiġrib, b'sinjali, b'eġubijiet, b'taqbit, bid qawwija u bid-drieħ merfuħ, b'emejjel kbar tal-biża' bħalma għamel għalik quddiem għajnejk fl-Eġittu il-mulej Alla tiegħek. Mela kun naf illum u żomma f'moħħok li l-mulej u tassew Alla, kemm fl-għoli tas-sema, kemm hawn isfel fuq l-art u li m'hawnx ieħor għajru. Ħares għalhekk l-ordnijiet u l-kmandamenti tiegħu li se nagħtik illum biex ikollok risq, int u wliedek warajk, ħalli tgħix żmien twil fuq l-art li l-mulej Alla tiegħek se jagħtik għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Iroddu ħaj. Salm responsorjali. Ħini il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. Flimkien, ħini il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. Sewwa hi il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel, u jħobb id-dritt u s-sewwa, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Flimkien, ħini il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. Bil-kelma tal-mulej saru s-smewiet, u b'nifs fommu it-tiżjin kollu tagħhom, għax u tkellem u kollox sar, u ordna u kollox seħ. Flimkien, ħini il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżaw minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu, biex jeħilsilhom il-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Flimkien, ħini il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna, kif fiki it-tama tagħna. Flimkien, ħini il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, dawk kollha li jmexxihom l-Ispirtu ta' Alla huma ulied Alla. Għax intom ma rċevejtux l-Ispirtu li jwassalkom għal jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża', imma irċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom ulied adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba, Missier. Dan l-Ispirtu jixhed flimkien mal-Ispirtu tagħna li aħna ulied Alla. Jekk aħna ulied, aħna wkoll werrieta ta' Alla, werrieta ma' Kristu. La darba aħna mbagħtu miegħu biex miegħu inkunu glorifikati. Il-kelma tal-mulej. Iroddu ħaj. Glorja lill-Missier u lill-liben
u lill-Ispirtu Santu, lill-Alla li hu u li kien u li qatt irid jiġi. Il-mulej ma'kom. Eluq tal-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien il-11 il-dixxiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh inxteħtu qudiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom: Lili ingħatat kull seta' fis-sema u fl-ard. Morru mela għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu u għallmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U ara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. L-isem huwa xi ħaġa tassew għażiża. Il-ġenituri huma jippreparaw biex ikollhom tarbija, jagħtu ftit ħsieb ukoll dwar se jsemmu lit-tarbija. Illum Ġesu jgħidilna x'jismu Alla. Meta lid-dixxipli jibgħathom jagħmlu dixxipli oħra u jagħmduhom, jgħidilhom għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. F'isem Alla. L-isem li jagħtina ta' Alla huwa l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Fil-fatt aħna nitalmu miċ-ċokon nagħmlu kollox fl-isem ta' Alla, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Waħda mill-affarijiet li tolqotni fir-rit ta' żwieġ huwa meta l-arajjes Kattoliċi jagħtu ċriket lil xulxin. B'din l-espressjoni sabiħa, ħuda nuċ-ċurket bħala sinjal tal-imħabba u tal-fedeltà tiegħi fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-ġenituri meta jbirku l-uliedhom ibirkuhom f'dan l-isem għażiż. Il-barka li l-Knisja tuża fuq il-persuni, fuq ir-relazzjonijiet, fuq dak kollu li nużaw għal ġid huwa dejjem fl-isem ta' Alla wieħed fi 3 persuni. San Ġwan, l-Evanġelista, jiġbor l-isem ta' Alla f'kelma waħda: imħabba. Illum aħna nfakru Alla wieħed fi 3 persuni, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, nadurawh Alla imħabba. Jekk aħna se nagħmlu xi ħaġa f'ismu, tkun
immarkata, issiġillata fl-imħabba. Kemm il-darba smajna l-Papa Franġisku jgħid kif jista' jkun tuża l-isem ta' Alla biex toqtol, biex tagħmel inġustizzja, biex tippersegwita xi ħadd, biex tajjar il xi ħadd. Alla huwa mħabba. Dak kollu li allura nagħmel fismu irid jiġbaħ, jikkorrispondi lill-isem qaddis tiegħu. M'hemmx missier mingħajr ulied, m'hemmx iben mingħajr missier. U l-Ispirtu Santu huwa l-imħabba li biha l-missier u l-iben iħobbu l-xulxin minn dejjem. Għax Alla mħabba huwa relazzjoni, misteru kbir li ma nifhmuhx. Naħseb l-ebda saċerdot, isqof jew papa mhux se jippretendi jfiem dan il-misteru kbir ta' mħabba f'erba' kelmiet. Aħna llum nieqfu u naduraw. U allura dik it-talba sabiħa li smajna wkoll fil-versett tal-Alleluja illum tkun fuq fomna u ta' spiss. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Fil-bidu semmejt wieħed mid-nubiet li sfortunatament għadu magħna. Dik li aħna nużaw il-sienna maħluq minn Alla biex inkasbruh. Kultant jiġrilna hekk bla ma nindunaw. Frott ir-rabja, il-vizzju, il-frustrazzjoni. Imma nifhmu kif konna nieqfu ftit x'qegħdin nagħmlu. Illum allura noffru wkoll din il-ġurnata bħala tpattija ta' kemm il-darba l-isem qaddis ta' Alla insemmuh fil-batal. U meta naħsbu fuq din il-ħaġa ejjew ngħidu dik it-talba. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Alla imħabba għandu qawwa kbira ta' paternità huwa l-Missier, imma permezz tal-Ispirtu Santu wkoll iwellet għandu qawwa ta' maternità, inissel. Fil-fatt l-Ispirtu Santu huwa sit il-ħajja, mulej sit il-ħajja. Aħna qegħdin intemmu x-xahar ta' Mejju, dawn il-ħdud f'Mejju, minn dan is-santwarju dedikat lill-Madonna tal-Mirakli ġewwa Ħal Lija. Nieħu l-opportunità biex insellem lill-Kappellan ta' Ħal Lija, il-Kanonku Joseph Ċilja. U xtaqt li aħna nitolbu lill-Alla li nissel fina ix-xrara mill-imħabba tiegħu niftakru ħafna fin-nisa tagħna, fit-tfajliet tagħna, fix-xebbiet tagħna. Mod speċjali dawk in-nisa li qegħdin f'xi diffikultà minħabba xi tqala li għandhom dilemma x'se jagħmlu. Tal-aħħar ġimgħat proprju fix-xahar ta' Mejju smajna ħafna diskors dwar il-bidu tal-ħajja, dwar id-dinjità tal-mara. Jiena nixtieq nagħmel appell lin-nisa li jinsabu bejn ħaltejn se jagħmlu bihom infushom bil-wild tagħhom ġewwa l-ġuf biex jitolbu l-għajnuna. Għaliex ma jistax ikun li aħna mara f'diffikultà inħalluha weħda. U allura nixtieq nagħmel l-appell li min għandu bżonn l-għajnuna jfittixha. Hemm telephone number li nixtieq li ninkwadrawh. 2033 0023 2033 0023. Min għandu il-faċilità tal-internet jista'
isib iżjed dettalji u kuntatti fuq lifelinemalta.eu. Aħna l-insara il-Knisja f'Malta ma tistax tippridka favur il-ħajja u tinsa in-nisa f'diffikultà. U għalhekk nixtieq nagħmel dan l-appell minn hawnhekk minn dan is-santwarju tal-maternità tal-Madonna. Anke hi. Meta irċivit il-proposta tal-Anġlu li ssir Alla, kellha xi diffikultà. Giuseppe wkoll kellu diffikultà mhux waħda jew tnejn. Huma iwasslu din it-tqala tal-liben tal-Alla magħmul bniedem iltaqgħu ma' diversi diffikultajiet. U wara li twieled l-inkwiet żdied mhux naqas. Il-bidu ta' kull ħajja taf tkun komplikata. U aħna bħala komunità nisranija f'isem Alla, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, f'isem Alla sit il-ħajja, irridu nkunu qrib minnu f'diffikultà. Għaliex inkella l-kelma tagħna favur il-ħajja tkun fqira u vojta. Is-sejħa li għamlilna l-mulej li huwa mħabba u għalli nuru għozza għal xulxin u fiċ-ċirkostanzi attwali ejjew naħsbu fin-nisa li jinsabu f'diffikultà u nagħtuhom l-għajnuna kollha li għandhom bżonn. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben, li hu meqjum u mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu biex il-Knisja aħna l-poplu ta' Alla, il-poplu li Alla għażel għalih minkejja dnubiet u djufija tagħna, inkunu xhieda li Alla huwa mħabba. Nitolbu. Nitolbu għal-morda kollha tagħna, mod speċjali minn dan il-post għażiż iddedikat lill-Madonna tal-Mirakli. Lil daw kollha milquta mill-pandemija madwar id-dinja kollha, inkluż pajjiżna, biex il-mulej jagħtina ħelsien, fejqan u faraġġ. Nitolbu. Nitolbu għal min fostna għandu l-vizzju tad-da u jixtieq ħafna li jaqtu biex il-mulej jifakru fil-ħnina kbira tiegħu. Ikollu l-kuraġġ ifaħħal lil Alla anke f'sitwazzjonijiet diffiċli biex jom fil-paċi tal-mulej li jħobbu tassew. Nitolbu. Nitolbu għalina li kultant jiġu fuqna dubji dwar ir-rida ta' Alla
dwar id-destin tagħna biex nqawwi f'qalbna mhux biss sentiment ta' fidi imma wkoll ta' tama u ta' mħabba. Nitolbu għan-nisa kollha b'mod speċjali dawk li se jsiru ommijiet u jista' jkun qegħdin f'diffikultà biex aħna isibuna meta jitolbuna l-għajnuna u ma jħossuhom qatt weħidhom. Nitolbuk mulej għal ħutna li ħallewna f'daw l-aħħar sigħat, f'daw l-aħħar ġranet, biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina mħabba kbira li tixbaħ imqarxra ċkejkna mill-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna qaddes dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek aħna il-qaddejja tiegħek. Aħna nsejħu l-isem tiegħek fuqhom u bihom għamil minna stess offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Miżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Ma jibnek il-waħdini u ma l-Ispirtu Santu. Int Alla wieħed, int mulej wieħed. Mhux għax waħda l-persuna, imma għax fi 3 persuni, in-natura l-istess waħda. Għax dak li int għarraftna u aħna nemnu, dwarek nemnuh fl-istess dwar ibnek. U xejn anqas dwar l-Ispirtu Santu. Hekk fl-istqarrija tal-fidi, fil-veru Alla minn dejjem ta' dejjem, naduraw 3 persuni f'natura waħda, magħżulin minn xulxin u ndaqs fil-kobor. Dan il-misteru jfaħruk l-anġli u l-arkanġli, il-kerubini u s-serafini, li ta' kuljum bleħen wieħed jgħidu u jtennu bla qiegħda. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Quddies tas-sewwint mulej,
inti lajn ta' kull Quddiesija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara lik laħal kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Ħanħabbru mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-arus tagħha San Giusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobbżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għalina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu
ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċ. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubit tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Mulej Alla tagħna qawwina fir-ruħ u l-ġisem bis-saħħa ta' din it-qarbina li għamilna u bl-istqarrija tal-fidi tagħna fil-misteru ta' 3 persuni f'Alla wieħed minn dejjem ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-Quddiesa tal-Ħadd minn din il-Kappella tal-Madonna tal-Mirakli f'Ħal Lija li minna xandarna l-Quddiesa tal-Ħadd matul Mejju. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mti/donazzjonijiet. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Il-kumplament tal-Ħadd it-tajjeb.